Allum tkellimna dwar l-isfidi li qed jiffaċċja s-settur tal-entertainment tal-ospitalità u kif nistgħu ntejbu il-kwalità tas-servizz li jingħata u l-esperjenza li jkollu l-customer. U aħna bħala rappreżentanti tal-ħaddiema tkellimna ħafna dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol, l-istabbilità tax-xogħol tal-impjiegi u wkoll il-kwalità tal-kundizzjonijiet u l-pagi li jingħataw il-ħaddiema. U nemmnu li biex nattaraw l-aħjar talent, irid ikun hemm stabilità fl-impjieg billi jingħataw kuntratti indefiniti ta' 40 siegħa u li l-kwalità tal-pagi titjib drastikament. Meta l-istatistika turi li ħafna mill-impjiegi li hemm fis-settur huma fuq part-time basis u li l-average wage tagħhom hija 72% ta' dak li titħallas fl-average wage nazzjonali. Allura turi li m'intix tattira iżjed. U dik il-kundizzjonijiet jekk iridu naqraw l-aħjar talent biex jingħata l-aqwa servizz u tabda tattira iktar klijenti huwa li jingħataw kwalità ta' servizz, kwalità tal-kundizzjonijiet ħafna aħjar minn qed jingħataw illum. U dik hija l-uniku soluzzjoni. Jekk ħan nibqgħu intambru li hemm bżonn neħtieġ li nimpurtaw iktar il-ħaddiema barranin fis-settur, le mhux jattira il-kwalità ta' ħaddiema aħjar għax il-kwalità tal-kundizzjonijiet tax-xogħol mhumiex tajbin. U fej setturi oħra li qed jikkompeti magħhom is-settur qed joffru ħafna aħjar kundizzjonijiet tax-xogħol.